Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Jiena Anġel mill-programm Għidli Storja tal-Mija Story li tieħu ħsibu l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Illum se nirrakkontalkom ħrafa oħra, lesti bajnejkom u budnejkom miftuħin, tajjeb wis, ara ġejja l-ħrafa. Mela darba waħda kien hemm nessiġ li kien jaqla l-għajxin tiegħu billi jinseġ is-suf tan-naċċu tal-mos fit-twapet, kutri, tvalju, portieri. U kien jgħix ma' martu ġo dwejra ftar fir-raħal, waqt li kien jinseġ u kien jgħanni dil-lanja insiġ mekkuk, Fqir Twelidt u Fqir Immut. Tas-sewanja ta' swit il-qalb li kien beda jismaħħa is-sultan kull darba li jmur jimxi fl-inħawi fejn kien jgħix in-nessiġ. Hekk kif semaħħa l-ewwel darba, il-sultan ġietu ħnina minn nessiġ. Għalhekk, meta mar lura fil-palazz sejjaħ kok! Irrida kissejjar li l-ikbar tiġiġa li għandna fil-palazz rjali. Mlija bil-muniti tad-deb u bibata lin-nessiġ li jgħix ftar fir-raħal. Il-kok għamel kif ordnalu s-sultan u l-messaġġier qabad iż-żiemel u telaq bit-tiġiġa mimlija muniti tad-deb għalant in-nessiġ. Bum bum bum, ħabbat il-messaġġier fuq bib id-dwejra tan-nessiġ. In-nessiġ fetaħ il-bib. Sur nessiġ, ħu din it-tiġiġa mingħand is-sultan bl-isbaħ xewqat. Grazzi, qal in-nessiġ. U dwejra tan-nessiġ u martu intliet briħa taqsamlek qalbek. Mart in-nessiġ qalet, din it-tiġiġa wisq għalina ta' ħanejdlek se nagħmlu. Ħanieħu il-koxxa l-leminija għalik u l-koxxa x-xellugija għalija u l-kumplament tat-tiġiġa nagħtuha lill-baruni. Il-baruni kien sit id-dwejra u l-għalqa tagħhom. Tgħix kemm kien magħruf li kien rejb dejjem irid il-flus. Hekk kif ġie lura minn ġurnata l-belt, il-baruni xħirra it-tiġiġa mingħajr koxtejn fuq l-adba tad-dar tiegħu qal, dan min qiegħed iġibli l-imbarazz fuq l-adba tiegħi. Xam fl-arja, u nduna li t-tiġiġa kienet tinxtam tajba, tgħid natija l-klib, għalhekk qabad it-tiġiġa u daħħalha fil-kċina fejn qabad sikkina u qasam it-tiġiġa bin-nofs. Dan kien il-ħoss tal-muniti li bdew ħerġin minn ġo t-tiġiġa għal fuq il-mejda għal mal-art. Flus, kemm jogħġbuni l-flus, dawn se nżommu magħlija. Min se ngħid il-ħadd, ħansir sinjur. U dik il-lejla il-baruni qatt jgħott il-liri tad-deb sakemm marret għajnu bih fuq il-mejda. L-għada fil-għodu il-nessiġ bakkar għal jum ieħor ta' ħidma u waqt li kien jinseġ kien jgħanni s-soltu għanja insiġ mekkuk. Fqir Twelidt u Fqir Immut. U s-sultan reġa' sema' dil-lanja u qal, dan in-nessiġ għandu bżonn iktar għajnuna naf x'nagħmel. U la mar lura fil-palazz is-sultan sejjaħ kok! Irridek issajjar li l-ikbar serduq li għandna fir-razzetti rjali, imlih bil-liri tad-deb u ibatu l-nessiġ li jgħix ftar fir-raħal. U l-kok għamel kif ordnalu is-sultan. Il-messaġġier qabad iż-żiemel u telaq bis-serduq għalant in-nessiġ. Bum bum bum, il-messaġġier ħabbat fuq bib id-dwejra tan-nessiġ. In-nessiġ fetaħ il-bib. Sur nessiġ, ħu dan is-serduq mingħand is-sultan bl-isbaħ xewqat. Grazzi. U d-dar tan-nessiġ u martu reġgħet intliet briħa taqsamlek qalbek. Mart in-nessiġ qalet,
Dan is-serduq wis qalilna ta' ngħidlek se nagħmlu. Nieħdu l-koxxa l-leminija għalik u l-koxxa x-xellugija għalija fil-waqt li l-komplement tas-serduq ibagħtuh lill-baruni u hekk għamlu. U dik il-lejla il-baruni hekk kif ra is-serduq mingħajr koxtejn fuq l-qalba tiegħu birġ qabdu u telaq bih fil-kċina qabad is-sikkina u qasmu min-nofs. Dak kien il-ħoss tal-muniti min ġo serduq għal fuq il-mejda għal malar. Flus, iżjed flus! Dan se nżomma mal-li nerġa' u minni se ngħid il-ħadd ara tgħid il-xi ħadd inti ta'? U dik il-lejla il-baruni qatt jgħod il-liri tad-depp sakemm marret għajnu bih fuq il-mejda tal-ikel. U l-għada filgħodu il-nessiġ bakkar għal-jum ta' ħidma. Waqt li kien jinseċ kien jgħanni l-istess għanja. Issa tafuwa nistidinkom tkantawa miegħi. Nsiġ mekkuk, Fqir Twelidt u Fqir Immut. U dil-lanja ta' swit il-qalb raġa samaħħa is-sultan. Dan il-nessiġ għandu bżonn iktar u iktar għajnuna minn għandi, qal is-sultan. U hekk kif mar lura fil-palazz sejjaħ kok! Irridek issajjar li l-ikbar dundjan li għandna fir-razzett irjali. Isli timlih bil-liri tad-depp u tibatu lin-nessiġ li jgħix ftar fir-raħal. U il-kok għamel kif kien ordnalu is-sultan. Il-messaġġier qabad iż-żiemel u telaq bid-dundjan mimli liri tad-depp. Għalant il-nessiġ. Bum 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 bum. Qabad il-messaġġier fuq bib id-dwejra tan-nessiġ. Il-nessiġ fetaħ il-bib. Sur nessiġ, hu dan id-dundjan minant is-sultan bl-isbaħ xewqat. Grazzi, kemm qalbu tajba dan is-sultan. U il-nessiġ daħal bid-dundjan ġol kċina. Id-dar tan-nessiġ u martu reġet intliet briħa taqsamlek qalbek. Martu n-nessiġ qalet dak id-dundjan wis qalina tagħmek ħaq jintrema ħanejdlek se nagħmlu. Nieħdu il-koxxa l-leminija għalik, il-koxxa x-xellugija għalija u l-kumplament tad-dundjan nagħtuh lill-baruni. U hekk għamlu u dik il-lejla il-baruni għamel festa kbira. Beda jfajjar il-flus fis-sema, il-xom xita u spiċċa beda jom fuq il-muniti li kienu jiksu l-art. U l-għada filgħodu in-nessiġ bakka għal-jum ieħor ta' ħidma. U waqt li kien jinseċ kien jgħanni l-għanja. Nsiġ mekkuk, Fqir Twelidt u Fqir Immut. Is-sultan raġa sema dil-lanja u marħabbat fuq il-bib tan-nessiġ. Bum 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 bum. Il-nessiġ fetaħ il-bib. Sultan, bonġu, fiex nista' naqdik? Sur nessiġ, inti waslulek it-tiġiġa, is-serduq u d-dundjan? Iva sultan, grazzi ħafna, grazzi minn qalbna, ma kellek xi tridhom. Kienu wis qalilna ta' biex ngħidlek il-verità, kull ma ħadna l-koxtejn. Il-kumplament tajnieh lill-baruni. U dak il-ħin is-sultan bejnu berruħ qal iż-żejt telaq f'wiċċ l-ilma. U lin-nessiġ qallu, Nessiġ, itla' miegħi fil-karrozzella. In-nessiġ ma weġganx bil-kemm jiflaħ jiċċaqlaq rikeb fil-karrozzella tas-sultan u wara vjaġġ twil waslu u
u niżlu mill-karrozzella fejn sabu ruħhom f'raba kbir. Is-sultan qal lin-nessieġ qed tara dan kollu, sa fejn twassal il-vista tiegħek dak kollu huwa tiegħi. U jiena nixtieq naqsmu miegħek tal-li inti bniedem biżel, umli u onest. Għalhekk aqbad ġebla u fajjara kemm jista' jkun il-bogħod. U sa fejn tasal il-ġebla ikun kollu tiegħek. In-nessieġ ma setax jemmen lil widneh imma għamel kif ordnalu s-sultan. Għalhekk tbaxxa, qabad ġebla mdaqsa u bidbatija beda jdawwara fidu, idawwara u jdawwara, jdawwara u jdawwara, biħsiebu li jfajjara kemm jista' jkun il-bogħod, idawwara u jdawwara u hekk kif fajjar hija minn deħ, serqitlu minn ideħ u waqgħet fuq nasu, bum! In-nessieġ waqa' mejjed fl-art u kull ma s-sultan sema din l-għanja f'moħħu. Insieġ mekkuk, Fqir Twelidt u Fqir Immut. Grazzi tal-li smajtu il-ħrafa Fqir Twelidt u Fqir Immut. Ħrafa Maltija li nħeġġiġkom biex tirrakkontaw lill-familja u l-ħbieb tagħkom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħit.